Tul dawn l-aħħar 7 snin, 869 student ibbenefikaw mill-iskema NEET Activation. Din l-iskema tipprovdi opportunità liż-żgħażagħ ta' bejn il-15 u l-24 sena li mhumiex f'istituzzjoni edukattiva, impjieg jew taħriġ biex jibbenefikaw minn taħriġ infassal apposta u appoġġ psikosoċjali kif ukoll l-esperjenza ta' xogħol li tippreparahom mad-dinja tax-xogħol. Dan intqal waqt żjara fil-Melita Training and Resource Management mill-Ministru l-Edukazzjoni Owen Bonnici, is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Zoppardi. One News tkellem mal-kap tal-iskola tal-Melita Training and Resource Management, Pauline Fenek, li qalet li dan il-programm jinkludi 240 sija ta' xogħol jew opportunità għal taħriġ professjonali flimkien ma' programm ta' taħriġ ta' madwar 80 sija. Hemm courses li huma relatati ma' dinja tax-xogħol u aħna nippruvaw noħolqu 80 sija ta' courses f'dawn l-oqsma. Għandna courses bħal CV writing, għandna courses li jippreparawhom għall-interview, għandna courses fejn jaraw il-liġi tax-xogħol x'tirrekjedi. Waqt din iż-żjara, il-Ministru l-Edukazzjoni Owen Bonnici qal kif din l-iskema qed tgħin sabiex ittejjeb il-potenzjal taż-żgħażagħ u jtejbu l-ħiliet u l-kapaċitajiet tagħhom sabiex ikollhom karriera. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima saħaq dwar l-importanza tal-opportunitajiet liż-żgħażagħ tagħna filwaqt li s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Zoppardi saħaq l-iskema bħal din tiswa madwar 4 miljun euro u qed tiġi ffinanzjata mill-Fond Soċjali Ewropew.